Bħalissa qed naraw diversi persuni li qed jibatu mill-influenza b'sintomi li jinkludu deni, sola u ġeħ fil-miskoli u għajja qawwija. Din is-sitwazzjoni qed taffettwa nies ta' kull età kemm fuq il-post tax-xogħol kif ukoll fl-iskejjel u qed tħalli impatt fuq il-ħajja ta' kuljum ta' ħafna familji. Fil-fatt, f'dawn il-jiem xitwin huwa normali li titbaxxa t-temperatura f'partijiet tal-wiċċ fosthom l-imnieħer u dan jagħmel lil kulħadd aktar vulnerabbli biex jaqbdu rieħ jew l-influenza. Dwar din l-influenza, tkellimna ma' Dr. Manuel Fenek, speċjalista fit-taqsima tal-mart infettiv. L-influenza mhuwiex virus ġdid, huwa virus qadim ħafna ilu jgħix mal-bniedem miljuni ta' snin. Huwa virus li jaffettwa wkoll annimali oħrajn mhux il-bniedem biss. Hemm variants li jiżviluppaw kull sena li l-bniedem jista' jilaqqat infection minnhom. Hawn spjega li l-influenza tista' tikkawża rieħ ħafif li jgħaddi waħdu, speċjalment fil-maġġoranza tal-każijiet. Madankollu, dan ma jgħodx għal kulħadd, anke l-fatt li jista' jkun ta' riskju ikbar għal persuni vulnerabbli. Każijiet jistgħu jkunu serji speċjalment f'min huwa anzjan, min ibati b'kundizzjonijiet tal-pulmun, kundizzjonijiet tal-qalb, min għandu l-immunità tiegħu hija batuta minħabba mart ieħor jew chemotherapy. So dawn in-nies jistgħu jkollhom l-influenza li tkun serja. Madankollu, Dr. Fenek stqar li din is-sena kienet differenti mis snin preċedenti fejn qed jiċċirkola tip ġdid ta' virus tal-influenza. Dis-sena kienet ftitar mis snin oħrajn minħabba li rajna ftit iktar każijiet, jiġifieri kien hemm f'xi ġimgħat, speċjalment fit-tmiem Diċembru fil-bidu ta' Jannar, kien hemm xi ġimgħat fejn kellna 200 ruħ iktar li daħlu l-isptar milli f'kull ġimgħa milli kien hemm f'Novembru pereżempju. Hawn staqsejna lil Dr. Fenek kif wieħed jista' jippreveni minn din l-influenza fejn qalilna li t-tilqima tal-influenza hija l-aqwa għodda. Tilqima tal-influenza hija safe ħafna, jieħduha eluf kbar ta' nies u ma narawx problemi biha. Il-vaccine tal-influenza mhuwiex il-virus innifsu, huwa component vera żgħir, parti vera żgħira mill-virus li l-bniedem kapaċi jrabbi immunità għaliha. Kull sena jiġi studjat